Illum fetaħ l-istaġun tal-kaċċa fir-rebbija wara li fir-referendum ta' nhar is-Sibt li għadda rebaħ il-vot iva. Morna l-Wardija fejn iltqajna ma' Dr. Ray Zammit, dentist, imma wkoll kaċċatur. Ray Zammit bħal mijiet ta' kaċċaturi oħra it-tlieta ħarġu minn kmieni filgħodu fil-kampanja Maltija. Il-ġurnata għal kaċċaturi tibda sa mill-jum ta' qabel. Għamilt iżvilarin l-ewwel darba għax ma tkunx taf eżatt f'xin ħajisbaħ. Għamiltu fil-5:15 u isu għal xi 5:30 kont hawnhekk wara l-gejt. Il-ġurnata fil-fatt ma tibdix filgħodu, tibda minn ġurnata qabel minn filgħaxija għax ikun hemm dik l-aspettattiva, tipprepara affarijiet, forsi diskrata, eċetera, tnaddaf is-center. U l-kelb x'inhu l-irwol tiegħu fit-tradizzjoni tal-kaċċa? Jekk noħroġ minn ajru, isniħriġt minn ajru, jekk mhux għar. Għax il-kelb huwa parti minni, parti mill-familja jisu, u jibda jingħaj jistennini. Kif jarani ħireġ jikpi u jaqbes u joqmos, niftaħlu jidħol fil-karozza waħdu, għax jekk jaqbillu jkun obbedjenti għax inkella jgħidlek ħaħallinjaw. U dik kollha u niġi hawnhekk. Din hija suffara speċifika high pitch, suffara tal-klib. Il-kelb jiena ma noqgħodx ħafna jgħatu ngħajjatlu bismu x'naf jien u ejjalaw dan. Meta forsi nkun qed indur, jekk nara ħajja lontana daqsxejn iżejjed, kemm nagħmel jieqaf aħares lejja, jew nagħmillu hekk u jiġi. Jew nkella jekk pereżempju qed idur to the left, nagħmlu sinjal biex jibda jdur to the right. Illum id-dentist Zammit kellu jmur lura d-dar bidejh vojta. Ma rajna la gamim u la summin, ma rajna xejn. F'dan id-delizzju għal qalb tant eluf ta' Maltin u Għawċin, Ray Zammit jappella kontra l-illegalitajiet. Ikun hemm ftit misdemeanors qegħdin niftehmu u laqqas m'għandhom ma dawk il-ftit jeħlu il-kaċċaturi kollha li jkunu law abiding, kulħadd joqgħod attent x'jagħmel, eċetera. Isostni li l-kriminali għandhom jiġu dejjem rapportati. Jista' jkun hija illi qed jikser il-liġi nirrapportah għax jekk mhux se jirrispettani laqqas għandi għalfejn nirrispettah jiena. L-istaġun tal-kaċċa fir-rebbija jintemm fit-30 ta' April u kull kaċċatur jista' jaqbad sa massimu ta' 4 safar matul l-istaġun kollu.